Il-Kummissjoni Ewropea ħabbret li l-Unjoni Ewropea se tkun qed tmexxi l quddiem il-passaport tal-vaċċin. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li dan se jkun fuq il-bażi dawk in-nies imlaqma, dawk li jkollhom test negattiv u li dawk li kienu pożittivi għall-virus u mbagħad l-immunità tagħhom telet. What is the function of this certificate? It shows or states whether the person has either been vaccinated or a recent negative test or has recovered from COVID and thus antibodies. L-Unjoni Ewropea qed tipproponi dan il-passaport imsejjaħ bħala Digital Green Certificate sabiex ikun faċilitat li wieħed jivvjaġġa minn pajjiż għal ieħor fl-Unjoni Ewropea. Intqal kif dan iċ-ċertifikat se jkun servizz mingħajr ħlas fejn ċ-ċertifikat jista' jingħata b'mod tradizzjonali, jiġifieri fuq karta jew b'mod diġitali. Fuq dan iċ-ċertifikat se jkollu karatteristiċi ta' sigurtà biex jagħmilha iżjed diffiċli li wieħed jiffalsifikah. Il-pass li jmiss huwa li sa qabel is-sajf din il-proposta tkun approvata kemm il-Parlament Ewropew u anke fuq livell ta' Kunsill Ewropew bejn il-mexxejja Ewropej. Malta, permezz tal-Prim Ministru Robert Abela u d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern, kienet fost l-ewwel pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li kienet appellat sabiex isir dan il-passaport ħalli jiġi ffaċilitat is-safar b'mod sigur. F'Jannar li għadda, is-sit awtorevoli Politico kien irrapporta dwar ittra li kien bagħat il-Prim Ministru Malti Robert Abela lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. F'din l-ittra, il-Prim Ministru Robert Abela kien qal li wasal iż-żmien li l-Unjoni Ewropea ikollha sistema kompjuterizzata bejn l-istati membri kollha li jkun magħruf min huma dawk li ħadu t-tilqima kontra l-COVID-19. Intant, fl-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalet li sal-aħħar ta' Marzu se jkunu waslu f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea madwar 100 miljun doża tal-vaċċin. Spjegat kif mant Pfizer u BioNTech se jkunu nataw 66 miljun doża, mant Moderna se jkunu nataw 10 miljun doża u minant AstraZeneca se jkunu nataw 30 miljun doża. Ursula von der Leyen qalet kif fit-tieni kwart tas-sena se jintensifika t-tilqim għal COVID-19, hekk kif minn April se jingħaqad il-vaċċin tal-Johnson & Johnson. Bejn dawn l-erba' kumpaniji ta' tilqim sal-aħħar ta' Ġunju se jkunu waslu 360 miljun doża tal-vaċċin għal COVID-19.